Reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista l-kundanna ġenerali tal-Prim Ministru fuq kull min jattakka lill-Pulizija mixejn ħlief ammissjoni tal-irresponsabilità li timxi biha l-istess oppożizzjoni. Dan itqal fi stqarrija maħruġa mill-Partit Laburista il-Ħadd b'reazzjoni għal stqarrija tal-Partit Nazzjonalista dwar id-diskors tal-Prim Ministru Roberta Bela. Intqal kif il-Partit Nazzjonalista u l-fazzjonijiet estremisti tiegħu iridu jifhmu li l-Pulizija u l-istituzzjonijiet kollha l-oħra dejjem jagħmlu xogħolhom, anke meta l-eżitu ta' xogħolhom ma jkunx jaqbel ma dak li l-oppożizzjoni tkun assumiet jew xtaqet li jkun. Differenti mill-Partit Nazzjonalista li mhux talli ħalla l-Pulizija pagi friżati iżda bagħthom jaħdmu u ma ħallasomx. Il-Partit Laburista fil-Gvern tejjeb il-kundizzjonijiet u drittijiet tal-Korp tal-Pulizija permezz ta' żewġ ftehimiet kollettivi filwaqt li investa b'mod dirett fihom, kompli tajt l-istqarrija. Il-Partit Laburista żied jgħid li mhux biżżejjed tikkundanna wara li jkun seħħ każ hekk kif irrispettu l-apprezzament u rih kuljum bla ġir. Il-Partit Laburista jerġa' jappella l-ġustizzja skont il-ħaqq u s-sewwa fil-konfront tal-allegati aggressuri fil-każ tas-Sibt filgħaxija, temm jgħid il-Partit Laburista.